Il-konklużjoni tal-investigazzjoni tal-Pulizija kienet li Brian Tonna u Nexia Bitti kienu professjonisti fil-ħasil ta' flus. Sostna dan l-ispettur tal-Pulizija Joseph Sherry mill-iskwadra kontra l-ħasil ta' flus kif fil-qorti ngħatat bidu għall-kompilazzjoni tal-provi fil-konfront ta' Adrian Hillman, każ li qed jinstema' mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek. L-ispettur Sherry spjega li Hillman irċieva aktar minn 650,000 euro minn Keach Kembri. L-esperti konkludu li huwa rċieva aktar minn miljun euro. Ma fil-waqt li Sherry saħaq li fil-kont ta' investimenti li Hillman kellu mal-kumpanija Zenith huwa rċieva biss flus minn Kembri u nsista' jgħid illi il-kelma commissions kienet tintuża biex taħbi il-kelma korruzzjoni. Adrian Hillman, ex-direttur maniġerjali ta' Allied Group, jinsab akkużat b'reati finanzjarji, inkluż ħasil ta' flus u tixħim. Bil-każ jinvolvi x-xiri ta' makkinarju ta' stambar illi sussidjarji ta' Allied, il-Progress Press, xtraw għall-istamperija l-ġdida fl-Imrieħel. L-imma makkinarju inxtara minant il-kumpanija tal-ex Chief of Staff Kastilja Keach Kembri Casco Group. L-akkużi huma li Hillman benefika minn tixħim minn taħt b'impressjoni illi kienu commissions. L-Ispettur Sherry spjega li l-investigazzjoni ngħatat bidu f'Marzu ta' din is-sena wara illi l-inkjesta mexxija mill-Maġistrat José Demicoli kienet waslet fil-konklużjoni tagħha, inkjesta miftuħa mill-ex kap tal-Partit Nazzjonalista u ex kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Spjega li spreadsheet magħmula minn Keach Kembri nnifsu u ried kif il-makkinarju tal-istampar kien inxtara minn Malmos Limited minn Ġibilta illi sida huwa Xkembri. Imbagħad inxtrat minn Halfort, kumpanija oħra ta' Xkembri, u sussegwentament ġiet importata lejn Malta. Wassaħa illi dan sar sabiex jiġu moħbija il-commissions. Sherry saħa illi d-deal kien jiswa aktar minn 5 miljun euro madwar 4.7 miljun euro profit. Fil-waqt l-insista li x-xiri ta' dan il-makkinarju kien wieħed ivvizzjat. L-ispettur spjega li dik li suppost kellha tkun sempliċi tranzizzjoni ta' kummerċ spiċċat ferm ikkumplikata biex jitatta l-ħlas minn taħt. Dokumenti deskritti mill-esperti bħala iffabbrikati. Dokumenti magħmula minn Matthew Patch minn Zenith u firmati minn Brian Tonna. Fil-qorti nstema' wkoll kif l-2013 Progress Press iddeċidiet li tixtri magna oħra. Hillman u persuni oħra jirċievu commissions fuq dan il-beħħ ukoll. Xerrexet ukoll li kien hemm commissions li qabżu l-5 miljun euro u nofs proċessati mill-kumpanniji ta' Calcini u Brian Tonna. Id-diviża f'dan il-każ qed titmexxa mill-avukati Stefano Filletti u Morris Meli, fil-waqt li l-avukat Maria Claire Ellul rrappreżentat lil Progress Press u Allied Newspapers bħala parti ċivili. Kompilazzjoni mistennija tkompli nhar it-tlieta 15 ta' Ġunju.